Deputati uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista kienu skomdi jwieġbu fuq l-aħħar disgwit fid-Dar Ċentrali, din id-darba dwar is-settur tal-proprjetà. Dan wara l-gazzetta kulħadd żvelat kif il-Partit Nazzjonalista ħareġ qarrija populista u qarrieqa dwar il-qasam mingħajr laqas biss approvazzjoni tad-deputati konċernati. Fil-fatt kien uffiċjal li fih dan il-Partit Nazzjonalista jitkellem ma' dan l-istazzjon bil-kundizzjoni tal-anonimità li għallinna t-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista għaddi tromblu minn fuq id-deputati tagħha stess u xorta waħda ħarġet l-isqarrija fl-aħħar jiem wara li ma kienx hemm qbil bejniethom kollha. Tantu hekk li l-isqarrija ħarġet mingħajr il-firem tad-deputati konċernati u mifhum li l-kelliema konċernati ma qablux fuq il-messaġġ tal-isqarrija għax kienet ovvja li l-partit trid li jżvija lill-pubbliku. Dan billi jirkeb fuq titlu ta' artiklu ta' gazzetta indipendenti li kienu kos gwida lil pubbliku spiċċa jinbidel ftit tal-jiem wara. Fid-dawl ta' dan din il-Kamra tal-Aħbarijiet għamlet kuntatt mad deputati konċernati, jiġifieri Ivan Bartolo, Bernice Bonello u Albert Buttigieg. Fil-fatt is-sors ta' One News fid-Dar Ċentrali għallilna li r-reżistenza kienet mid-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo, kellim responsabbli tal-Oppożizzjoni għall-akkomodazzjoni soċjali u affordabbli li ma jridx jiffirma l-isqarrija qarrieqa. Bernice Bonello li x-Shadow Minister responsabbli miż-żgħażagħ għaltilna li kienet marfa bl-isqarrija iżda f'botta ċara sostniet li l-partit se joħroġ dak li jritu. Konna nafu li ħadd toħroġ stqarrija ovvjament nitkellmu bejnietna min-naħa tal-partit, imma ovvjament il-partit jista' joħroġ dak li jridu fl-aħħar. Bartolo f'botta ċara oħra naqas milli għamel tiegħu dik l-isqarrija u minflok ħeġġiġna nċemplu lil min kien responsabbli biex ħariġha. Dina ma kienx hemm l-isem tiegħi ħariġa il-Partit Nazzjonalista u jiena nissuġġerilek iċċempel l-Uffiċċju Informazzjoni Partit Nazzjonalista. L-istess għamel Albert Buttigieg li hu l-kelliem għall-Familja u Sigurtà Soċjali bl-iskumdità tkompli tkun aktar evidenti. Jekk ħareġ għall-partit mingħajr ismijiet, naħseb etikament għandek timxi u tmur għand il-partit, ġifieri għand il-medja u il-PRO tal-partit u saqsi li. Kien hawnhekk li din il-Kamra tal-Aħbarijiet għamlet kuntatt mad-Direttur tal-Komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Netanyahu Attard. Skomdu wkoll u farfar ir-responsabilità fuq ta' taħtu. Madankollu rimarka li kien jaf li l-isqarrija ma kienx iffirmata mid-deputati responsabbli. Ma nafx għamlu, għax Kristin kienet qed jħossib dil-ġimgħa ma kont iċċina jiena. Ma tantx nistanejnek qed nara xejn x'kienet, naf li ma kienx firmata. Hawnhekk Attard tirrefera l-eks ġurnalista tan-Net Times Kristina Majra li llum tagħmel parti mill-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Meta sar kuntatt magħha, Majra daqqet diska differenti mill-bqija tal-persuni li kien sar kuntatt magħhom hekk kif tenniet li d-deputati konċernati approvaw l-istqarrija, inkluż Ivan Bartolo. Però ix-Shadow Minister li jaqa' taħtu d-Dekasteru nirreferi għal Ivan Bartolo. U kien approvat jaqbel magħha l-istqarrija. Nowlin, inti taħseb li l-partit ħajoħroġ stqarrija mingħajr l-approval tad-deputati? Minkejja dan sorsi jitkellmu ma' dan l-istazzjon wara li saru dawn it-telefonati sostnew kif dak li qed tajt Majra mhuwiex minnu għax li kieku ħarġet l-approvazzjoni kulħadd kien jagħmel tiegħu dik l-isqarrija. Minflok kulħadd ra kif għamel biex jiddistakka ruħu minnha u jfarfar fuq ħaddieħor. L-istess sors spjeganna kif it-telefonati li jagħmel dan l-istazzjon għajmu paniku sħiħ fid-Dar Ċentrali hekk kif issa kulħadd jinsab f'pożizzjoni fejn ma jista' jafdal il-ħadd b'dak kollu li jkun għaddej fit-tmexxija tal-partit.